Ġentilment nitlobkom iżżomm skiet sabiex fi ftit minuti oħra nibdew iċ-ċelebrazzjoni tal-lum. Nitlobkom tqumu bil-wieqfa. F'dan il-ħames ħadd tal-għid il-liturġija tistedilna sabiex infaħru lill-Alla għal ħwejjeġ kbar li għamel magħna. Nagħtu bidu għal din il-quddiesa u nkantaw flimkien. Is-sagrament tal-konfirmazzjoni sa mill-ewwel seklu tal-Knisja kien jingħata lill-insara wara l-Mamudija u qabel l-Ewkaristija. It-tieni mitliet sagramenti tal-bidu tal-ħajja ġdida fi Kristu. Fil-qalba ta' dan is-sagrament hemm id-dilka biż-żejt imqaddes li ġie kkonsagrat mill-isqof nhar ħamis ix-xerka flimkien maż-żjur tal-Katekumeni u d-dilka tal-Morda. Fil-fatt dilka l-magrizma tfisser dilka u din id-dilka biż-żejt hi sinjal li jidher tal-qawwa speċjali
tal-Ispirtu Santu li f'dan is-sagrament jikkonferma u jissiġilla fina il-grazzja li jirċevejna fil-mamudija. Issar jadin nikbru il-Knisja tistenna minna li mmiddu passi ieħor il-qudiem bħala membri maturi tagħha, bħala wlied eżiż li huma msejħa jagħtu xhieda akbar tal-fidi fl-istess familja tagħna u fis-soċjetà li ngħixu fiha. Il-parrinu li jakkumpanja lill-kandidat tal-Griżma wkoll u msejjaħ biex jisegwih mill-qrib u jwiżnu tul il-ħajja spiritwali tiegħu. U lilkom li sinsabu hawn tifirħom magħna din l-okkażjoni li fiha ħa nirċievu s-sagrament tal-konfirmazzjoni għandha tfakkarkom li intom ukoll darba ġejtu s-siġillati b'din l-istess dilka. U għalhekk kuljum intom imsejħa tagħtu xhieda tal-fidi tagħkom b'mod responsabbli u matur, speċjalment meta ċ-ċirkostanzi ta' żmien jitolbu li n-nisrani jagħti prova tal-fidi tiegħu fi Kristu. Nitolbu li l-Ispirtu Santu jkun magħna u jżejjinna bid-doni tiegħu ħa nsiru l-kol xhied iktar qalbina ta' Kristu kif kien San George il-patrun tagħna. U nxerdu nħarsu l-fidi bil-kelma u blemmi tagħna. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Uti anke fid-dawl ta' dak li qalulna dawn iż-żewġ adolescenti li ser jirċivu l-Griżma, namlu eżame tal-kuxjenza u nitolbu maħfra lill-Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li l-kom huti li jiena nibħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emejl, bil-ħallejt t-mrijietej, ħtijatijaj, ħtijatijaj, bl-ikbar ħtijatijaj. Għalek nitlob l-imqazza Marija dej Vergini, l-Anġel il-Qadisin kollha, u li l-kom huti tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Gloria lill-Alla, fil-għoli t-tasmawiet, paċi fl-art il-bnedmejn tarida tajba. Nfaħrug, imberkug, nadurawg, natugġieħ. Roddu lek ħajra l-gloria kbira tijed. Mulej Alla, sultan tas-sema. Alla missir li tista kollox. Mulej ibn wahdini ġesu Kristu. Mulej Alla, ħruf talla bin il-missir. Int li t-neħid nubitta d-dinja, ħenna lina. Int li t-neħid nubitta d-dinja, il-qattalb tagħna. Ntlaqiet fuq l-lemin tal-missier ħedna lina, għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-ogħla Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, għamel li l-Ispirtu Santu jiġi jammar fina u jagħmilna tempju tal-imħabba tiegħek. Dan nitolbuh b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla li miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Fil-liturġija tal-kelma tal-lum tispikka l-importanza tal-imħabba li l-insara għandhom ikollhom lejn xulxin. Din l-imħabba tidher ċara fl-ewwel insara li kienu jmorru f'diversi pajjiżi sabiex iwasslu l-bxara t-tajba. Ġesu, ftit qabel ma miet, ħallilna kmandament ġdid. Il-kmandament tal-imħabba. Għalhekk nisimgħu b'attenzjoni il-kelma tal-Alla. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu u Barnaba reġgħu lura lejn l-Istra, Ikonju u Antiokja, jagħmlu l-qalb lid-dixxipli u jħeġġuhom biex jibqgħu fil-fidi
għaliex kif kienu jgħidulhom, jeħtieġilna mbagħtu ħafna biex nidħlu fis-saltna tagħha. Għamlulhom ukoll presbiteri f'kull knisja u bit-talb u s-sawm ħajjewhom f'idejn il-mulej li fih kienu emnu. Imbagħad għaddew minn Pisidja u ġew fil-Pamfilja. Wara li xandru l-kelma f'Perge niżlu għatalija. Min hemm marru bil-baħar lejn Antiokja, minn kienu batuhom u rikmandawhom f'idejn il-grazzja tagħha għax-xogħol li temmew. Meta waslu, laqgħu il-membri tal-Knisja u għadu jarfuhom dak kollu li Alla għamel magħhom u rewhom kif fetaħ il-bib tal-fidi għall-pagani. Sam responsorial incanto a flimkien. Alleluia, alleluia, alleluia. Flimkien. Alleluia, alleluia, alleluia. Baie Israeliti e batio ale Deiem. Hate ti dartaroniti e batio ale Deiem. Aieidu dagli ipsom in molei, itie batio ale Deiem. Flimkien. Alleluia, alleluia, alleluia. Psahitam colla in bottauni bishnaa, imal molei tani lai luna. Il awatie ulanatie in molehe, o salvazioni tie. Flimkien. Alleluia, alleluia, alleluia. Ayata fervore pinstema flere yeshta taibin, ille minia dal mole amlet veyeshta hila. Ili cebla li var bol beneya, saret ili cebla ta şevka. Flimkien. Alleluia, alleluia, alleluia. Bissahat al muley sehdan, hajat al oje fayneyna. Danu li umli amel il molehet, hani firhu ni tenne ufih. Alleluia, alleluia, alleluia. Arim il-ktib tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. Jiena, Ġwanni, rajt sema ġdid u ard ġdida. Għax is-sema ta' qabel u l-art ta' qabel għabu u ma kienx hemm iżjed baħar u l-belt il-qaddisa Ġerusalemm il-ġdida rajta niżla mis-sema mingħand Alla imħejjija bħala rusa mżejna Alla rus tagħha. U smajt leħen qawwi ġej mit-tron jgħid dini l-amara ta' Alla mal-bnedmin u jammar magħhom huma jkunu l-poplu tiegħu. U Alla nnifsu ikun magħhom, Alla tagħhom. U jixxuttalhom kull dema minn għajnejhom. Ma jkunx hemm iżjed mewt, anqas biki jew għajjat, jew tbatija ma jkun hemm iżjed, għax għabu l-ħwejjeġ ta' qabel. Imbagħad, dak li hu bil-qiegħda fuq it-tron qal: Ara, se nġeddet kollox.
Dominus vobiscum. Lectio Sancti Evangelii secundum Ioannem. Kif hare Giudam cenaclu Gesoal, binilbniedem ua glorificat issa, u permezz tio ua glorificat alla. Jekk alla ua glorificat permezz ta' binilbniedem, alla wkoll permezz tio innifsu għad jigglorifika lilu u dalwaqt jigglorifikah. U lidi, ftit ieħor sendum magħkom, nagħtikom kmandament ġdid li tħobbu lil xulxin. Bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Min dan jaraf kulħadd li intom dixxiepli tiegħi, jiġifieri jekk ikolkom l-imħabba bejnietkom. Verbum Domini. Nibqgħu bil-wieqfa. Għadu bil-qeda, issa l-arċipritzer jipprezenta lill-isqof lil-dawn l-adolescenti li ser jirċivu sakrament tal-konfirmazzjoni. Għassejħa tagħhom bisimhom mill-isqof u ma se jwieġbu għawnien bħala s-sinjal tar-rida tagħhom li jirċivu dan is-sagrament. Jersqu dawk li se jirċivu il-Griżma. Anaja għattart. Kristin għattart. Francesca Attard, Carlos Asha, Hayden Bonici, Lucas Cini, Wayne De Bono, Jordi Ellis, Carolyn Ellis, Julian Farrugia, Kristen Farrugia, Xavier Farrugia, Maria Galia, Chena Galia, Timothy George Gregg, Sakana Griffiths, George Andrei Mercia, Matthias George Muscat, Jerome Portelli, Janika Sultana, Anthony Vassallo, Karina Vassallo, James Vassallo, Iva Zelčić. Missier omna l-Knisja Mqazza, titolbok li tagħti s-sagrament tal-Griżma lil dawn l-insara m'għamdin biex isiru membri adulti tal-poplu tal-Alla. Dawn l-adolescenti diġà għamluli t-talba għaliex kitbu li jitra uħut minnhom kienu sbieħ tant illi weġibtkom. Issa inti tagħmilli t-talba f'isem il-Knisja. Talba sabiħa imma ibsa. Għax qed titlobni biex nagħtihom l-Ispirtu Santu li mhix ħaġa taċċajt. U jien irid inwieġib għalija quddiem Alla kif inkun tajt is-sagrament. Allura nitolbu quddiem il-poplu tal-Alla. Inti li qiegħed gwida ta' din il-komunità li timxi ma' dan l-adolexxenti li taħdem it-tfejt mal-katekisti tagħhom tgħidli jekk fil-ġudizzju tiegħek dawn humiex imħejjija biex nagħtihom is-sagrament.
Jien flimkien mal-katekisti, bil-kollaborazzjoni anke tal-ġenituri, għamilna ħilitna kollha biex ikunu preparati għal dan il-moment f'ħajjithom. Noqgħod fuq il-kelma tiegħek, nieħu l-okkażjoni biex ngħidlek grazzi, ngħid grazzi lill-kollaboraturi tiegħek, lill-katekisti, lilkom eż-ġenituri li intom l-ewwel katekisti. Qabel ma huwa lisqu fl-arċipriet il-katekista huwa intom illi tgħaddulhom dan il-patrimonju tal-fidej lil din il-ġenerazzjoni li tiela. Jiena noskom ħafna u nitlob għalikom ħalli u magħkom inżejt issa lill-parrini illi sejrin tassumu din ir-responsabilità biex bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu tkunu baston għal dawn l-adolescenti, fis-sens li kollhom fuq minni serħu fil-mixja mhix ħafifa li għandhom wara l-mulej Ġesu. U li lkom, ħbib tiegħi, nilqakom fi ħdan il-poplu tagħna u naċċettakom għas-sagrament tal-konfermazzjoni. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Tejjem ikun infaħħar. Mela, mellu xwies iltqajt ma ġuvni għandu 24-25 sena u għalli ġrat li waħda. Għalli ma ħaġa sabiħa, għax aħna meta ngħidu ġrat li xi ħaġa immorru fin-negattiv. Għalli sabiħa ħafna. Qedtlu xi ġralek minnha. Għalli irċevejt titra. Intom il-kbar tifmuni minn għand notar, għallu ejja l-uffiċċju tiegħi għax kien hemm xi ħadd ħallilek xi ħaġa fil-wirt f'testament. U da qallu minnu qallu t-tali. Baqa' daqsxejn surprise għaliex ma jafu xejn lil dan li ħallilu. Kif ngħidu ma jafux minn għadam, imma mar. U sar jaf illi u ma kienx jafu. Imma kien jieħu ħsieb in-nepputi tiegħu, grandson tiegħu li huwa b'disabilità. Qal jiena kont nagħmilha għax ħabbejtu lil dak it-tifel. Kont immur noħorġu nilab ftit miegħu. Nagħmlu ftit lezzjoni ħalli ma jibqax lura, ħalli ma qatt ma stennejt xejn. Però dak illi n-nannu li ħalla fil-wirt, ħalla wkoll biljett għand in-notar, għallu dan naqrah lit-tali. U taf x'kittibu fil-biljett? Għallu jiena wien qatt ma ltqajna, int ma tafnejx. Għallu minn tilili ħabbejtni. Ħabbejtek, jien ma nafiekx. Jien qatt ma ltqajt miegħek, qatt ma għamilt miegħek. Qallu inti lili ħabbejtni, għax ħabbejt lin-nepputej. Dak jiena nħobbu u la darba inti ħabbejt lil min inħobb jien, int ħabbejt lili. U ta' din l-imħabba jien nerrejt impattilek u ħallilu bagatella mhux ħażin. Għax ftakart din l-istorja, jiena u nirrifletti ftejt fuq il-Vanġelu li għadna kif smajna. Ħbib tiegħi, Ġesu jgħidilna ħantikom kmandament ġdejt. Jien naħseb illi l-Apostli stennew jgħidilhom ħobbu lili, ħobbu lill-Alla. Imma Ġesu ma jgħidx hekk. Innutaw,
ma jgħidilniex ħobbu lill-Alla. Issa, attenta x nista' niftijem ħażejna. Ġesu ma jgħidilniex ħobbu lill-Alla qalbek kollha, bruħek kollha, b'saħħtek kollha. Mela x'jgħidilna? Ħobbu lil xulxejn. Għax jekk inti tħobb lill-proxmu tiegħek, int qed tħobb lili. Qed jgħid Ġesu. Bħal dak in-nannu qal lil dak il-ġuvnot. Int ma ħabbejtx lili direttament, int ħabbejt lin-nipputi tiegħi, lil dak li nħobb jien. U Ġesu qed jgħidilna, ħobbu lil xulxejn. Kif tridu tħobbu lill-Alla. Għaliex kull bniedem huwa l-maħbub tiegħi qed jgħid Ġesu. U meta inti tħobb lill-proxmu tiegħek, inti qed tħobb lili. Kemm hi sabiħa din ħabib tiegħi? Kemm hi sabiħa? Imma Ġesu jżid biċ-ċoħra. Ħobbu l-xulxejn kif ħabbejtkom jien. Xi jfisser? U jien narġa' naqra l-Vanġelu. Ġesu jgħid, l-Vanġelu jgħid, hemm sentenza fil-bidu li naħseb jien taħarbilna. Jgħid, Ġuda kien għadu kif ħareġ mill-kamra. U Ġesu qal, issa waslet is-sija tiegħi li jiena nuri minn jien. Xi jfisser? Ġuda tafu minn kien. Ġuda imbrolju. Ġuda ġakbejn. Ġuda traditor. Ġuda xin ġieħed ċans tektikielu lil-Ġesu. Imma Ġesu kif jwieġeb għalih dan? Ma jgħidx, issa neqirdek, issa impattijilek, issa m'rridx nara wiċċek. Ġesu ma jgħidx hekk. Ġesu jgħid, ħobbu lil xulxejn, anke lil Ġuda. Ħobbu lil xulxejn mingħajr ebda esklużjoni. Anke lil min qiegħed fl-iżbal. Anke lil min huwa mxellef. Jew xellef ir-relazzjoni tiegħu miegħek. Jien naf illi mhux ħafejf dan id-diskors, mhux ħafif għalija u mhux ħafif għalikom. Speċjalment intom li għadkom żgħar. Imma taqtewx qalbkom. Għax Ġesu qalilna jien semmew imma mhux ħanħallikom orfnej, il-ħadd li għadda jien battilkom ittra. Ittra pastorali li nittama li inqrat. U fejn fija tkellemt li ħafna drabba nħossuna spiritwalment orfni. Mhux veru, aħna m'aħniex orfni. Mhux biss għax Ġesu tagħna lill-ommu, lill-Marija bħala omm tagħna, imma x'qal jien ħanibatilkom l-Ispirtu Santu. Jien ħanatikom l-Ispirtu Santu. Biex jienkom fid-djufija tagħkom. Biex jienkom tilqew dawn l-isfidej. L-Ispirtu Santu li huwa l-istess imħabba li hemm fit-Trinità imqazza jissawwab fi qlubna. Biex aħna nkunu kapaċi inħobbu lil xulxejn kif ħabna Ġesu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Issa iqumu bil-wieqfa biss il-kandidati għall-konfermazzjoni li ħajersqu quddiem l-altar biex jagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħhom. Biex hekk jirritornaw spiritwalment lejn il-fonti tal-mamudija li minnu ħadu l-ħajja fi Kristu. Għax ma nistgħux nirċievu l-Griżma jekk qabel ma rċevejniex il-mamudija biex imbagħad ngħixu bl-Ewkaristija. Għall-ewwel invokazzjoni inwiġbu iva niċħad
waqt li għall-oħrajn ngħidu iva nemmen. Eżis ħbib tiegħi, intom diġà rċivejtu l-Ispirtu Santu dakinhar li l-ġenituri tagħkom resqukom għall-Mammudija imma dakinhar kontu għadkom żgħar. Żgur li ma ħadd jiftakar meta tagħmel, mhux veru. Imma dakinhar tal-Mammudija l-ġenituri tagħkom għamlu l-wegħdiet, għamlu l-impenji fisimkom issa sejjer qabel nagħtikom l-Ispirtu Santu intikom il-possibilità illi iġġeddu dawn il-wegħdiet. Tajjeb, mela. Tiġħdu l-xitan l-emil u l-er kollu tiegħu. Iva niċħad. Ismaħi. Għamlu stqarrija tal-fidej. Ħadd toħroġ minn qalbkom. Iva niċħad. Iva nemmen. Issa nkomplu mena. Temnu falla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Iva. Temnu f'Ġesu Kristu, Ibnu l-Waħdin Jusidna, li twielet minn Marija Verġni, bata mitu difnuh, għammin bil-wied u qiegħed fil-lemin tal-missier. Temnu fl-Ispirtu Santu, il-mulej li għad il-ħajja, li jillum serjenata lilkom mod speċjali kif ingħata lill-Apostli nar 8:50. Temnu fil-Knisja imqazza Kattolika, fix-Xirka tal-Qaddisejn, fil-Maħfra tad-Dnubiet, fil-Qawma mill-Lewwiet u l-Ħajja ta' dejjem. Bibtiej. Għandna ġabra fil-qosor ta' x'inhu it-twemmejn tagħna. It-twemmejn tagħna mhux liġijiet, kif għandek iġġib ruħek u m'għandekx iġġib ruħek, dak ukoll. Imma essenzjalment li aħna nemnu fil-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. U dan nemnuh bħala komunità, bħala knisja. Hija din il-fidej illi waslet għandkom minant il-ġenituri, minant in-nanniet, minant din il-komunità illi tiċċelebra wkoll flimkien ma' Kristu il-Qaddisejn fosthom il-protettur tagħna San Giorgj. Tajjeb. Mena, lill-mambirek, ħanfakkarkom dakinhar tal-Mammudija. Issa Monsignor Isqof ser jagħmel it-talba tal-barka fuq dawn l-adolexxenti biex l-Ispirtu Santu jinżel fuqhom. Nistedinkom tqumu bil-wieqfa biex aħna wkoll nitolbu fis-skit tal-jum fil-waqt li l-isqof se jiftaħ idejh fuq dawn il-kandidati. Uti eżies. Nistedinkom biex flimkien nitolbu lill-Alla l-missier li jista' kollox għal dawnu lidina. Min jafx ikun għaddej minn qalbkom eżi ġenituri, nanniet, parrini, dwar u lidkom, u għandkom raġun. Pero dan huwa moment li nimtlew bit-tama u mhux bil-biża. Għaliex sejrinna tuhom l-ikbar għajnuna, l-Ispirtu Santu. Dawnu lidna fil-Mammudija diġa twieldu għall-ħajja ta' dejjem. Imma nitolbu biex fit-tieba tiegħu il-mulej isawwa fuqhom l-Ispirtu Santu ħalli jwettaqhom bil-kottra tad-doni tiegħu u bid-dilka tiegħu jagħmilhom xebħ sħiħ
ma Kristu li ben talla. Fiskiet namlu talba. U Alla li tista' kollox missier sidna Ġesu Kristu, inti tajt twelli ġdejt lil dawn il-qaddija tiegħek mill-ilma u l-Ispirtu Santu. Ħlistom minn dnubietom. Ibad fuqhom mulej, l-Ispirtu Santu id-difensur. Għatihom l-Ispirtu tal-erf u d-den, l-Ispirtu tal-aqal u l-qawwa. L-Ispirtu tax-xjenza u tal-pjetà imlihom bl-Ispirtu tal-biża' tiegħek bi Kristu sidna. Issa il-kandidati wieħed wieħed u waħda waħda flimkien mal-parrin u jew parrina tagħhom jersqu lejn l-isqof. Din id-dilka fuq il-moħħ tfisser is-siġġil tal-Ispirtu Santu. Din id-dilka dawn l-adolexxenti ser isiru Kristjani sħaħ u jieħdu sem minn Kristu bħala profeta, saċerdot u raj. Wara d-dilka l-isqof jagħti l-paċi wkoll lil dawn l-insara li rċevew il-Griżma, l-ewwel frott ta' Kristu rxoxt u rigal tal-Ispirtu Santu. Aħna nakkumpanjaw lil dawn uliedna fis-skiet u t-talb. Dan huwa moment qaddis. U għalhekk nitolbukom iżommu kemm jista' jkun il-ġabra. Noqogħdu bil-qiegħda.
sens ta' merħba lil dawn l-insara l-ġodda li jissa jkomplu jikbru fi Kristu bil-jersu l-Ewkaristija natu applaus biex infissru il-ferħ tagħna. Eżi sejju issa inqumu bil-wifqa fil-waqt li l-qniepen qed ifaħħru lill-Alla u jħabbru lin-nies illi issa għandna l-istudenti li rċivew il-Griżma ejjew inresqu fil-ferħ tagħna it-talb lill-Alla. Mulej Ġesu, inbat l-Spiritu Santu fuq l-Apostli biex f'Pentekoste titwilet il-Knisja. Wiżem bil-qawwa tiegħu lill-Papa Franġisku l-Isqof tagħna Mario, l-Saġerdoti u lil dawk kollha li int ħtartom rajja tagħna f'ismek nitolbu. Mulej Ġesu, il-Knisja hi l-maqjed tan-ngħaġ li għalihom int tajt ħajtek. Dan il-ferħ tal-għid imxed ma' kull imkien fid-dinja ħajkun u ninsara kollha xi taħajjin tal-verità tiegħek. Nitolb. Mulej Ġesu, illum int tajtna l-grazzja li naslu għas-sagrament tal-konfermazzjoni. Inwettqin mit-tagħlim tal-katekisti tagħna u mill-eżempju tal-ġenituri u l-parrini. Żejjinna bid-dor tal-ispirtu tiegħek biex min issa il-qoddim inżlu aktar l-eruq tal-fidi bħala ċittadini żassarna tiegħek fuq dil-art nitolbu. Mulej Ġesu, Sultan tal-Marċi, int tajtna lil San Ġorġ bħala mudell speċjali ta' xhieda u ta' ħajja qadisa. Għamli bħalu nkunu soldati qalbina tal-fidi tagħna u ma nħallux li d-dinja tkaxkarna magħha bil-ħażen tagħha. Nitolbu. Mulej Ġesu, insidi l-ħsad li sejjaħ l-ħaddiema fl-alqa tiegħek. Kompli sejjaħ iktar żgħażagħ għall-warajk. Anke minn din il-komunità parrokjali biex il-kelma tiegħek tinxteret mal-art kollha. Nitolbu. Mulej Ġesu, int ħejjejt fis-sema mera tkollhom ħdura għal dawk li kienu fedili lejk f'din il-ħajja. Ilqa għandek fis-saltna ta' dejjem lil-ħodna l-mejtin kollha. U għatijom il-premju li jimmeritaw għall-istqarrija bl-ħabi tal-fidi tagħhom fejk nitolb. U għalla, inti tajt l-Ispirtu Santu lill-Apostli u rrid li huma u s-suċċessuri tagħhom jgħadduh lill-fidili l-oħra, fit-tieba tiegħek isma' t-talba tagħna u dak kollu li inti għamilt sa mill-bidu tax-xandej tal-Vanġelu. Għamlu u koll fil-qlub ta' dawn u lidina bi Kristu sidna. Nibqaw bil-wieqfa, għalla l-missier tagħna lill-libnu li nata lina bħala offerta s-salvazzjoni tagħna. Irresqu l-offerti tagħna għal dan is-sakrifiċċju li permezz tiegħu ikompli ġeddet l-offerta tiegħu għalina. Fl-offertorju ser jirtella wkoll ir-reġistru tal-Mamudija fejn hemm miktubin l-ismijiet ta' dawn il-kreżimandi l-ġodda.
kbira kint mulej Alla tafol in kollu li ftiritek tajbna li bidi din nufru li kfrot tattili għu xo li li bnirin li bnisi għalina xfrot tattua u birek Alla li il-qana mulej umnu mid mawdimek u għamil din il-sagrifiċi kurti hoġu jitolbu ħutej biex il-sagrifiċu tijew ta'kom ikun joġob il-lalla il-missieli jista' kollox. Il-Knisja mqatsa kollha ġew. O Alla, f'dan is-sagrifiċċju għaddejs li sejrejn inġeddu intej ressaqtna lejk. Tajtna sem min-natura tiegħek Alla wieħed u l-oli għamel li permezz ta' ħajja tajba. Aħna nigżbu il-verità tiegħek li inti għarraftna bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej magħkom nerfew qlubna l-fuq. Il-fuqhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Iksewwew u xieraq. Sewwew xieraq tas-sew mulej tajjeb u ta' ġejt għas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar. Inxandruwa f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-ejt tagħna u qered il-ħażin tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-ejt imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' seta' tal-anġli jiżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda ikkantawlek. Għaddis tassew int mulej, int il-għajn ta' kull qudusija. Għaddis għalek li tolbuk dall-offerti bil-barka tal-ispirtu tijek biex jisiru għalina il-ġisem u d-dem ta' sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jenaqta biex minn rajħ ibati ħal ħobs ratt il-ħajr, qasam tal id-disċipli tijew u qal. Ħudu u kulu il-koll minn dan. Għax dan huwa ġismej li jingħata għalikom.
Ekku kol wara lik laħal kalċe jireġarat il-ħajre tal id-disċib li tijewu għal ħudu biċorbu minnu il-kol għax danwa il-kalċe ta' demmi tal-pat il-ġidejt li jibqal dejje id-dem li jixxerre talikum għal-bnedmejn kolla għal-maħfra ta' d-nubiet għamlu dan tifkira tijaj. Dan u l-misteru tal-fidej. Ħabru l-mewtijek blej. ċandru bil-fer l-awmintijek. Sannewk sama tiġi fil-glorja. Għalek, aħna unamlu dam, tifkira tal-mewt u l-awmint ta' sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċej tal-salvazzjoni. U roddu lek ħajra xoġu bok til-għana għawn u d-diemek biex naqdowk. Mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santija għadna fġisewieħed. Lilna li nħidu sem bil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof ta' Mario, l-isqfiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'dawn ħutna li wara li tajthom nissil ġdid bil-Magħmudija, rid wettaqhom bid-don tal-Ispirtu Santu. Fil-ħnina tiegħek nitolbuk mulej. Ħares fihom il-grazzja tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġuseb, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha. Li jiex mil-berrija tijek sa mil-bidu ta' d-dinja. Għamil li maħħu min faħruk u jinsebbuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma Kristu u fi Kristu, jinaħta lilek, Alla missier li tista kollox, flimkien ma l-Ispirtu Santu, kull ġiħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-mulej Ġesu. Missierna, bjinti, fis-smawiet. Jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritent fis-sema u fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna, għalma nafru minnu ħati għalina, la daħħanix fit-ġrej, iżda eħlisna bid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tijek il-paċi fiż-żbienna, biex nkunu ħielsa dejjem mid-nub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw il-lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Xtiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi li tħarex lejn d-nubietna. Imma ħares din il-fidej tal-Knisja tiegħek. Qed jaslimu l-għaqda li inti trejt fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għadu l-paċi lill-ġurġin. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla. Danu li neħħi nubiet tad-dinja. Ħen jien dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Alla l-missier anke llum għadu jibgħat lill-ibnu fid-dinja biex kull min jemmen fih ikollu l-milja tal-ħajja. It-qarbina bil-ġisem u d-dem ta' Kristu hija ran tal-ħajja.
daw l-aktar qaddis, inżel sal-iħ tal-ruħ tal-fidili tijek, minarek maħna xejn, il-koll midinbin, iftaħ il-widnejn torox tana, għara il-ġriħim demma, rattab il-qlub bibsa, saħħan il-kesħa tal-qlub, meċxi l-mintilef triqtu, għat id-don tijek l-dawk li għafdaw fik, għatina kull virtu, mewta qaddisa u eternita ta' tgawdija. Amen. Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tijek, Mulej, biex kif arraftna il-misteri tas-sema, ekku koll tbedina mill-li moddi tagħna u timliħ bħajja ġdida bi Kristu sidna. Qabel ma natikom il-barka, natikom parriċ kejken, parrinej mal-iktar l-ġenituri. Xin tiltaqgħu ma' ulietkom issa, xin tħaddnuhom magħkom, għatuhom bewsa fuq ġbinhom. Qed nara ħiliq minn hawn bid-dilka. Ħalli intom ukoll tieħdu sehem mill-fwieħa ta' Kristu eżistijaj. Jiena minn qalbi nawguralkom. Ixinej is-sitwazzjoni tad-dar tagħkom, ħudu magħkom lill-ulietkom, ħalli jimlewha bil-fwieħa, il-fwieħa tal-Mulej. Nitolbu l-barka tal-Alla, il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla l-missier li jista' kollox. Li jagħmilkom ulieta adottivi tiegħu bit-twelejt mill-ilma u l-Ispirtu Santu u jħariskom bl-imħabba tiegħu ta' missier. Amen. Iberikkom li ben tiegħu il-waħdieni u bil-qawwa tiegħu iwettaqkom fl-istqarrija tal-fidi vera u li wiedna l-Ispirtu Santu jibqa' dejjem jammar magħna. Amen. Iberikkom l-Ispirtu Santu li kebbes nar l-imħabba fil-qalb tad-dixxiepli, iżomkom għaqda waħda bejnietkom u jwassalkom bla teba fil-għena tas-saltna ta' Alla. Amen. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santo. Amen. Il-rodu ħajr lill-Alla. Nibqgħu bil-qiegħda sabiex issa jittieħed ir-ritratt ma' Monsinjur Isqof u għalhekk nistieħ dan il-katekisti kollha sabiex jakkumpanjaw l dawn il-kreżimandi sabiex jittieħed ir-ritratt. Wara nerġgħu nsibu postna sabiex ngħidulkom wieħed wieħed waħda waħda sabiex tingħataw iċ-ċertifikat.
issa se nsejhulkom.